Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech infex f'aktar logħob partiġan fuq is-sitwazzjoni tal-provista tal-elettriku f'pajjiżna u fl-istess waqt baqa' jmeri lilu nnifsu kif ħa pożizzjonijiet inkonsistenti. Daqqa jwaħħal f'ħaġa u daqqa oħra. Huwa organizza konferenza tal-aħbarijiet kif iddettawlu tal-establishment li kienu jagħtu l-pariri lil Lorenz Gonzi u lil Tonio Fenek fuq l-enerġija u ħamijaw lil Mark Edney Samud biex jgħid li għandu jissejjaħ stat ta' emerġenza. Għal dan wieġeb b'mod ċar il-Partit Laburista li saħaq lil politiku partiġan mhux se jagħti lura id-dawl lin-nies. Hija l-ħidma tal-ħaddiema tal-Ene Malta u l-Gvern li se jwasslu biex jittaffew id-diffikultajiet li qed jinqalgħu. Innota l-Partit Laburista fi stqarrija filwaqt li sostna lil Prim Ministru u ffukat fuq it-tmexxija tal-pajjiż mhux fil-lob partiġan ta' min irid ifixkel. Għal-mistoqsijiet ta' One News, Bernard Grech inqabad ikun inkonsistenti għaliex tul dawn il-jiem dejjem kellu pożizzjoni differenti fuq is-sitwazzjoni. L-ewwel semma l-ammont ta' nies imbagħad l-infrastruttura u imbagħad kien kostret jinnota li d-domanda qawwija l-elettriku minħabba mewġa ta' sħana li laqtet l-Ewropa kollha. Diversi pajjiżi anka għandhom l-istess problemi minħabba load sostanzjali fuq is-sistemi tagħhom tal-enerġija. Quddiem l partiġan u inkonsistenza li Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista komplew juru quddiem ħidma bla qiegħda anke tat-tekniċi u l-ħaddiema tal-Ene Malta, il-Partit Laburista rimarka wkoll li żmien ta' risposti politiċi għad jiġi wkoll. In-nies se jkunu jafu li ma' gvern verament investa fl-enerġija u min dejjem lab għal-gallerija kif reġa' għamel Bernard Grech, temm jgħid il-Partit Laburista.